Minimu ta' 10 tiem lif għal misserijiet, flessibilità fil-kundizzjonijiet ta' xogħol, lif għall impjegati li jieħdu ħsieb qraba morda, lif imħallas għal ġenituri, dawn huma wħud mid-drittijiet il-ġodda li mistennija ddaħħal id-direttiva dwar il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol, direttiva li qed imexxija l quddiem il-Membru Parlamentari Ewropew Malti tal-Partit Nazzjonalista David Casa. Fil-fatt skont l-MP Casa negozjati bejn il-Parlament Ewropew, il-Gvernijiet u l-Kummissjoni Ewropea waslu fit-tmiemhom wara 5 rounds ta' negozjati intensivi. Il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew għalli din il-liġi proposta se tintroduċi minimu ta' 10 tiem lifa għal misserijiet meta titwielet it-tarbija u dritt għal lif imħallas għal kull ġenitur fl-ewwel snin tal-ħajja tat-tarbija. Jekk in-negozjati jkunu ta' suċċess, Malta se tkun waħda mill-istati membri li se tara fost l-akbar żieda fit-drittijiet tal-ġenituri u l-carers. Il-lif tal-carers se jkun dritt kompletament ġdid. Bħalissa il-lif tal-ġenituri jeżisti iżda mhuwiex imħallas. Dan mistenni jinbidel u l-lif għal kull ġenitur ikun imħallas u bekk jintuża aktar. Il-lif tal-misserijiet f'Malta li huwa mħallas ivarja minn ġurnata waħda fis-settur privat għal 5 tiem fis-settur pubbliku. Permezz ta' din id-direttiva l-allokazzjoni minima mistennija tiżdied għal 10 tiem ta' lif imħallas fil-perjodu li titwielet it-tarbija. David Casa qal li qatt attent ukoll għat tħassib ta' min iħaddem mod partikolari l-SMEs u għalhekk ħadem biex jassigura li d-direttiva toħloq bilanċ u jkun hemm is-salvagwardji neċessarji. David Casa tem jgħid li huwa kawt iżda jinsab ottimist li negozjati jistgħu jiġu fit-tmiemhom fil-ġimgħat li ġejjin.